Il-familji fil-Greċja qed iġorru l-akbar pis fil-kontinent biex ikollhom ir-residenza tagħhom. Fl-lista ta' 30 pajjiż Ewropew inkluż dawk membri tal-Unjoni Ewropea nstab li l-Griegi jonfqu 29% ta' dħul annwali tagħhom biex ikollhom fejn jgħixu agħar mid-Daniżi, Norveġiżi u l-Iżvizzeri li huma meqjusin bħala ferm aktar sinjuri. Skont ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat, il-lista tara diskrepanzi bejn il-pajjiżi Ewropej bl-inqas pis għal familji midħul tagħhom jiġi reġistrat f'Ċipru b'2.6%. Fil-lista ta' 30 pajjiż il-familji Maltin u Awċin biex ikollhom ir-residenza tagħhom jonfqu 4.6% midħul tagħhom pa' Sloveni. Dan hu l-ħames l-inqas pis Ewropew u 6 darbit inqas mill-pis illi qed ikollhom iġorru l-Griegi fil-quċċata tal-lista. Għal ħafna mill-pajjiżi Ewropej l-ispejjeż fuq il-familji biex ikollhom fejn jgħixu qed ikomplu jiżdiedu u jnaqrilhom aktar midħul finanzjarju tagħhom. L-Unjoni Ewropea tirreġistra żieda ta' medja ta' 55.4% fil-prezzijiet tal-proprjetà bejn l-2010 u l-2024. Fil-fatt bilan li tindirizza l-kriżi tal-akkomodazzjoni u l-affordabilità fix-xiri jew il-kiri ta' residenzi illi qed taffettwa l-miljuni l-Kummissjoni Ewropea għaddejja b'konsultazzjoni pubblika biex fil-futur ikun hemm pjan komprensiv f'dan ir-rigward. Issa l-lista skont ċifri tal-Eurostat turi biċ-ċar li anke kontra miżinformazzjoni li tipprova tingħata f'pajjiżna, il-familji Maltin u Awċin jinsabu f'pożizzjoni iżjed vantaġġjuża mill-maġġoranza tal-popli Ewropej. Dan ukoll grazzi għall-għaqal tal-Gvern Malti inkluż b'diversi skemi offruti mill-Awtorità tad-Djar biex jiffaċilita l-proċess ħalli iżjed familji jsiru sidin ta' djarhom jew itaffu l-pis ta' dawk li jinsabu f'kirjiet. Xi ħaġa li wkoll tagħti aktar stabbiltà waqt li dħul relattiv tal-familji jibqa' b'saħħtu kif rifless ukoll fil-konsum tagħhom fl-ekonomija ġenerali u fid-depożiti tagħhom fil-banek kummerċjali.